Insemmilkom. Ma kinitx sena faċli, kienet sena fejn pajjiżna għadda minn ħafna u għadu għaddej minn ħafna mumenti diffiċli fejn dak kollu illi jiddeskrivi n-normalità f'pajjiżna ġi mhedded, ġi mheżżeż u lkoll kemm aħna qed nippruvaw naraw kif nistgħu nsibu t-tama li nħarsu l-qudiem. Meta niġu biex nitħattu fl-aħħar tas-sena, niflu, naraw, neżaminaw, nqisu, niżnu dak kollu li ġara f'din is-sena. U naħseb pajjiżna f'din is-sena għadda minn kollox, imma rridu kollna issa l-abbiltà illi mhux biss bħala nazzjon, imma bħala poplu. Bħala Maltin, bħala Awċin, bħala barranin li jgħixu f'pajjiżna, niġu flimkien l-inċertezzi illi kellna, id-dubji illi kellna, dak kollu li kollna imdorrijin fih illi kienet in-normalità tagħna illi ġiet pratikament imkisra, irridu bil-mod flimkien bħala poplu narġgħu nibdew nibnu mill-ġdid. U dan huwa l-awgurju tiegħi tal-Ewwel tas-Sena illi kollna l-abbiltà illi l-politika nużawha għax dan huwa messaġġ politiku, bħala politiku nużawha biss għas-servizz tan-nies. Irridu ninżaw dak kollu illi jifridna u naħdmu u nibnu fuq dak li għadna. Irridu nirrikonoxxu fejn kien ħażin. Kulħadd jagħmel ħażin. Dawk kollha illi b'xi mod jew ieħor irridu jarfgħu responsabilità, irridu jarfgħuha mhux għalihom infushom biss, imma l-pajjiżna jarfu dak li jagħmlu u jħarsu l-qudiem biex b'rikonoxximent dak li sar irridu jsibu t-tifsira ta' fejn jistgħu jagħtu lill-pajjiż. Irridu nkunu kapaċi nibdew nħarsu l-qoddim mhux biex naraw kif nistgħu nieħdu minn din Malta tagħna, imma biex nagħtu illi fil-waqt illi ngħidu illi għaddejna minn sena illi pratikament tkissru dak kollu illi kien jiddefinixxi n-normalità f'pajjiżna, nħarsu l-qoddim għal sena fejn nistgħu naħdmu, fejn nistgħu nkunu niġu flimkien biex verament inġibu l-pajjiżna l-ewwel u qabel kollox. L-awgurju tiegħi lill-Maltin u l-Awċin kollha.